Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul Novembru li għadda komplew jiżdiedu bil-kbir. Mhux biss il-waslin tat-turisti f'Malta, iżda b'mod sostanzjali wkoll in-nefqa tagħhom f'Malta. Dan minkejja li x-xahar ta' Novembru kien ukoll ikkaratterizzat minn diversi protesti fit-toroq tal-belt. Iċ-ċifri tal-NSO juri li matul Novembru li għadda il-waslin tat-turisti f'Malta kienu jammontaw għal 191,698 turist, jiġifieri żieda ta' 8.3% meta mqabbel mal-istess xahar fl-2018. Miċ-ċifri tal-NSO joħroġ li aktar minn 158,000 turist żaru lil Malta għal btala, waqt li aktar minn 24,000 oħra żaru l-Gżejjer Maltin għal skop ta' negozju. Aktar minn 40% tat-turisti kellhom bejn 25 u 44 sena. L-NSO żied jgħid l-ammont tal-iljili li t-turisti qattaw f'Novembru żdiedu b'9% u qabżu l-1,200,000 lejl. B'aktar minn 56% it-turisti raqdu f'postijiet ta' akkomodazzjoni kollettiva bħal huma l-lukandi. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li f'Novembru it-turisti ħallew fil-bwiet tal-Maltin u Għawċin aktar minn 136 miljun euro, li kienet tfisser żieda qawwija ta' 10.3% meta mqabbel mal-2018. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika żied jgħid li fl-ewwel 11 tax-xahar tas-sena il-wasliet tat-turisti f'Malta kienu jammontaw għal 2 miljuni u 600,000 turist, żieda ta' 5.3% meta mqabbel mal-2018. Joħroġ ukoll li bejn Jannar u Novembru tas-sena li għaddiet it-turisti nefqu aktar minn 2,100 miljun euro, jiġifieri żieda ta' 4.9% mill-2018. Ras għal ras it-turisti nefqu f'Malta 814 euro, li hija kważi l-istess ammont li nefqu fl-istess perjodu fis-sena ta' qabel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.